L-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-ekonomija Maltija għal-ħarifa jagħti indikazzjoni li l-Kunsill Ewropew se japprova l-baġit għas-sena d-dieħla. L-ekonomista Alfred Mifsud sostna li r-rapport tal-Kummissjoni Ewropea għamel l-istess tbassir tal-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna. Kostom li d-sena ħanispiċċaw b'surplus li l-qatu għabax, li għandna balance of payments qawwi u kull indikatur oħra ekonomiku juri l-ekonomija tagħna għaddejja b'ritmu tajjeb ħafna li kważi wieħed jasal għal konklużjoni maybe it's too good to be true, ma l-figuri qed jikkonfermaw dak li qed nesperjenzaw f'ħajjitna llum. Il-kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija fl-Università ta' Malta, Philip von Brokdorf, sostna li mir-rapport joħroġ ċar li pajjiżna għandu waħda mill-iktar ekonomiji b'saħħithom fiż-żona euro. Ekonomiku dovut għal diversi fatturi ma l-iktar ovvjament naraw iżda fil-konsum kemm lokali u kemm ovvjament il-konsum li jiġi mill-esportazzjoni tal-turizmu, servizzi turistiċi, kif ukoll setturi ovvjament li komplu jigru bħala gaming u s-settur finanzjarju. Ġifieri dawk huma biex ngħidlek il-muturi tal-ekonomija tagħna. Il-kap tad-Dipartiment tal-Ekonomija isostni li qed jinbtu wkoll oqsma ġodda li minkejja li ma jidhrux daqs oħrajn qed jgħinu bil-bosta għad tkabbir ekonomiku li mistenni jilħaq il-5.6%. Bħal-bini, kostruzzjoni li huwa wkoll settur li qed jkompli jikber ukoll, marbuta wkoll mal-iskema tal-beħ tal-ċittadinanza wkoll li ovvjament ukoll xi mod jew ieħor jgħin ukoll fl-investiment f'pajjiżna. Is-settur tal-bini għalkemm mill-att prodott gross domestiku ma jidhirx daqstan kbir, u għaw xorta mutur ekonomiku importanti biex isir biex konna investiment f'pajjiżna. Il-professur von Brokdorf qal li l-Gvern mistenni jkollu surplus kemm fil-finanzi pubbliċi u fil-kont kurrenti minħabba l-livell għoli ta' esportazzjoni. Huwa saħaq dwar l-importanza li l-Gvern jassigura li jibqa' jkollu surplus, dan għaliex jgħin anke f'każ ta' kriżi internazzjonali u għalhekk l-impatt ma jkunx daqstant kbir.